Marrejt xirbejt u xkiel u sikkaturi, mal-labis u mal-karta nħib ninkera. Hekk kitbet Mary Mejlak fil-monument poetiku li waqfet għalija nfisha fl-antoloġija Villa Mejlak. U dan il-kliem għexitu sal-aħħar għax sfidat dak li fi żmienha kien mistenni minn mara, baqgħet ma żżewġitx u tikteb ma waqfitx. Twildet Għawdex fl-1905. Nafuha bħala l-ewwel poeta mara u l-unika waħda tal-perjodu romantiku. Ritratti tagħha ftit li xejn għandna, imma dan in-nuqqas ipattu għalih il-kitbiet tagħha li minnhom għandna kemm irridu. Ħallitilna xejn inqas minn 7 kotba tal-poeżija. Imma mhux biss. Mejlak ippubblikat 4 ġabrit ta' novelli, 2 ġabrit ta' essays u romanz. Għandha xi xogħlijiet oħra li deru f'rivisti u gazzetti, fosthom qatt ta' poeżiji u 2 romanzi, kitbet 2 opri u operetta, u nafu li għandha ħafna xogħol ieħor li għadu ma ġiex ippubblikat. Songs You Will Like hija ġabra ta' poeżiji li kitbet bl-Ingliż. Imma l-biċċa l-kbira ta' xogħlijietha kitbithom bil-Malti. Dan għamlitu b'mod konxju. Fil-fatt, fittra li kitbet lill-Ministru tal-Edukazzjoni f'April tal-1948 biex tistaqsih jistax inkludi xi xogħlijiet tagħha fis-sillabu ta' snin elementari, tistqar: Naf li nikteb l-Ingliż u mmur aħjar. Imma jien ma nixtieqx intelli fil-Malta l-kitba tiegħi. Il-ġenerazzjoni futura tkun tisħibni ġa kabri jekk nikteb l-Ingliż flok bil-Malti, meta l-letteratura Maltija għadha fqira tont. Mejlak femet li sema f'dak li llum narfuh bħala l-moviment letterarju romantiku kien importanti. Bħal kittiba lokali l-oħra ta' qabel l-indipendenza irsistiet biex tħaddem u trawwem lil-sin Malti, iżżid ix-xogħlijiet letterarji bil-sinna u tistabbilih bħala għodda ta' espressjoni nazzjonali u simbolu tal-identità. Mejlak ma kitbitx għalhekk biss, kitbet qabel xejn għax il-kitba kienet tagħtiha gost. Il-kitba kreattiva bdiet titħarreġ fiha minn età żgħira. L-iskola, sħaba tal-klassi kienu jagħtuha sold kull wieħed biex tikbilhom il-komponimenti. Dan tirrakkuntah hi stess f'intervista li għamlilha Peter Borch Hampton ftit qabel ħallietna fl-1975. Tgħid ukoll li bdiet tieħu l-kitba bis-serjetà ta' 19-il sena u l-ispirazzjoni ewlenija tagħha kienet il-mara li tagħta l-ħajja u rabbita. X'kien l-ispirak biex tibda tikteb? Il-mama tiegħi. Għax il-mama tiegħi id-diskors tagħha kien kollu figuri tad-diskors. Mejlak ma kienx trid wisq biex tibda u tlesti biċċa xogħol u lanqas biex tiġi għall-muża jekk niġu f'dan. Jien jispirani kollox. Imkar isħab għaddej minn ġolajru jispirani. Imkar il-ġejri mwakka ġoħajt jispirani. Kitbet fuq kollox, fuq ħlejja kbar u żgħar. Nies ħajjin u mejtin. Oġġetti komuni u xbijat naturali. Bliet urħula Għawċin u Maltin. Iva, anki Maltin, għax minnu li ħajjita kollha xi tqarrab għat-Għawdex, ma f'Malta terqet kemm felħet. Kellha xi ħbieb joqogħdu hemm u kienet tmur spiss Malta biex tistampa l-kotba tagħha. Terġgħu tgħid, bis-saħħa tal-immaġinazzjoni fertili u l-poeżija, mhux fil-gżejjer tagħna biss merħet, imma fil-beraħ ta' smewwiet, għax bl-ekspress ta' moħħa marret dawra misterjuża u ltaqet max-xemx, il-qamar u l-kuċċiera tar-rieħ.
din it-trasgressjoni tal-konfini dinjin tiddistingwiha minn poeti oħra li kitbu fi żmienha u anke wara, għax dawn ma messewx mad-dimensjoni fantaxxjentifika fil-kitba tagħhom. Qattet ħafna ħin tikteb, imma qattet ukoll ħafna żmien tgħallem. Għalmet fi skola primarja u skola sekundarja f'Għawdex, u r-rabtiet li kellha mal-istudenti baqgħu sodi lil hinn mill-erba' ħitan tal-klassi. Issa li m'għadekx tgħallem li dawn ix-xebbiet tal-iskola tħossok maqtuwa minnhom għal kollox? Le xejn affattu, għax kull xejn jgħaddu jarawni dejjem jistaksuni u jfirħu bija u jistaksuni x'qed tiktib niżmejlek, x'qed tiktib ġdejt, kemm din nieħdu pjaċir nisimgħu l-istejjer tiegħek, sikwejt nisimgħu fuq ir-rediffusion u hemm. L-istudenti tagħha kienu għall-qalba. Dan tixdu fost l-oħrajn l-eleġija li kitbet lill-studenta tagħha li mietet waqt attakk mill-ajru fit-tieni gwerra dinjija. Dan il-waqt poetiku vistus huwa pjuttost eċċezzjoni fil-każ ta' Mejlak. Bil-maqlub ta' poeti romantiċi oħra, ftit li xejn insibu niket f'kitbieta. Lanqas meta s-suġġett jistieden burdata ta' diqa bħal inżul ix-xemx li fir-romantiċiżmu spiss jintuża bħala simbolu ta' telfa u tmiem. Mejlak tħalli l-momenti meravilja mingħajr ma tinħakem mill-malinkonija. F'xogħla jispikka wkoll is-sens ta' umorizmu. Saħansitra fil-poeżiji inediti dwar il-gwerra, l-attitudni tagħha sikwit hija ċajtira u niggieża, speċjalment fil-konfront tal-qawwiet barranin. Wara karriera ta' 20 sena tgħallem, ma ddispjaċijiex li fl-1961 ħalliet it-tagħlim. Jekk xejn, inkeddet li ma ddedikax iżjed żmien għal passjoni vera tagħha. Tiġi kultant ix-xewqa li għadek tgħallem. Le, Għaliex? għax għandi għalej li konċi darba ngħallim, għax jien kien mesni intfajt dejjem fuq il-kitba, għax kieku gajta l-Malta bil-kodba li kont tiktib. M'għandniex għal xiex ma nemnuhiex. Min barra li kienet tispira ruħha faċilment u kitbet fuq kull ma nsibu taħt il-kappa tax-xemx u lil minna l-kliem kienet issibu bla diffikultà. Tantu hekk li l-manuskritti tagħha jiġdu li ftit li xejn kienet tingassa u tirrevedi xogħla. Dan ma jfissirx li ma kienitx metikoluża. L-iskemi tar-rima u r-ritmu fil-poeżiji tagħha huma tassew preċiżi. U b'mod kurjuż, it-tmiem ta' biċċa xogħol dejjem jaħbad mal-aħħar linja tal-pitazz. Għal ħafna żmien lil Mejlak assoċjajnija mal-ħlewwa, is-sempliċità u l-kwadretti koloriti li jiċċelebraw il-ġmil tan-natura u l-ħajja ta' kuljum. Bil-mod il-mod u bis-saħħa ta' studji li jixtu aktar dawl fuq xogħla, qed niltaqgħu ma' aspetti oħra tagħha li jistiednu apprezzament ġdid. Fost l-oħrajn, brabta mar-rappreżentazzjoni tal-figura femminili u elementi queer. Illum, 50 sena wara mewta, nifhmu li Mary Mejlak għandha ferm iżjed toffri minn kemm konna naħsbu. Jeħtieġ biss li nħarsu iżjed mill-qrib lejn kitbieta magħrufa u inqas magħrufa u nħallu l-gost tal-iskoperta jmexxina biex nisfidaw fehmiet qodma u nikxfu tifsiriet ġodda.